Buonasera, buonasera a kulħadd. Ftit mumenti wara li intemmet l-ewwel tellieqa il-Grand Prix tal-Bahrejn, mill-ġdid nibdew bil-post race selections tagħna għal dina s-sena 2024 u ftit mumenti wara tmiem l-ewwel tellieqa tal-istaġun il-Grand Prix tal-Bahrejn. Qabel ma nibdew bħas-soltu nagħtu ħarsa lejn il-klassifika li kellna blajnuna ovvjament tal-grafiċi illi preparajna u li passoltu dejjem ndumu xi ftit qabel ma nidħlu live għal dawna ix-xandiriet. Mela, fuq il-podju Max Verstappen jirbaħ it-tellieqa fuq Sergio Perez kif qegħdin naraw għandna doppjata ta' Red Bull u Carlos Sainz jispiċċa t-tielet fuq Ferrari. Ferraba post Charles Leclerc għal Ferrari wkoll fil-ħames post George Russell Mercedes, Lando s-sitta għal McLaren, Sir Lewis Hamilton s-seba għal Mercedes, fit-tmin post Oscar Piastri McLaren, fit-disa post Fernando Alonso Aston Martin u fl-aħħar pożizzjoni Lance Stroll Aston Martin, apparti li għandha grafika naqra li għatri tiġi perfezzjonata kif qegħdin naraw isom they all came in twos hawnhekk. L-aktar leb veloċi tat-tellieqa għamilha Max Verstappen kien ta' minuta 32.608 fl-leb 39. U ta' minn ngħidu wkoll skont statistika miġbura minn Andrew Zart ukoll illi din hija tmien rebħa konsekuttiva għal Verstappen, il-55 rebħa għall-Olandiż u il-5 Grand Slam li jagħmlu meta ngħidu Grand Slam aħna nkunu qegħdin infissru pole position, rebħ ta' tellieqa u l-aktar leb veloċi għal daqstant ukoll kif rajna qabel xejn fakunkom li qegħdin live min jixtieq jidħol jgħid tiegħu fuq it-tellieqa fil do so, u pjaċir ukoll niddiskuti magħkom wara li nkunu rajna. Verstappen ikompli fejħalla s-sena li għaddiet. Rebħa oħra dominanti, s-sena l-oħra saħansitra reba distak ta' 12 sekonda dis-sena żidilna 10 magħhom. Kienet mistennija illi jirbaħ it-tellieqa, forsi kienet mistennija li jaħrab, bis Red Bull li rnexxielhom idaħħlu t-tieni karozza fit-tieni pożizzjoni għal daqstant naħseb illi minkejja il-maltempati u l-buffuri li hemm bħalissa għaddejjin fil-klan ta' Milton Keynes grazzi għall kustjoni ta' mdawra ma' Christine Horner li minix ħad kommenta fuqha. Xorta waħda jidher li l-Bnazzi għadu hemm. Ovvjament inutli ngħidu l-mertu imur għal Adrian Newey illi huwa l-arma segreta tat-tim ta' Red Bull. Personalment fatt pjaċir li spiċċa Sainz it-tielet fej jekk ninsew ovvjament it-tim tal-McLaren u se ngħid għaliex ħadd pjaċir li Sainz spiċċa t-tielet. Għaliex dan inutli ngħiduha keċċa inġustament mit-tim tal-Ferrari għax daw biex jagħmlu way lis-surwiċ neħħew sewwieq illi fil-fema tiegħi huwa validissimu u lillum reġa' wera li hu sewwieq validissimu Voltieri jiena ħankun straight se ngħidha bid-dikjarar jekk Alla ħares qatt jieħdulna lil Norris jew lil Piastri jien lil Sainz irrid lura fit-tim. Llum reġa' wera b'wirja eċċellenti ukoll l-ikseb podium li permezz tiegħu Sainz spiċċa t-tielet. Fil-fatt ukoll qed nara Joseph Magri, il-ħabib tagħna YouTuber tal-Milan, illi se jidher għada, nsellem qabel xejn qed jgħidilna li mhux bidu ħażin għall-iskuderija le laqqas xejn Joseph mhux bidu ħażin għall-iskuderija. Spiċċaw it-tielet u r-raba' naħseb illi huwa f'dan l-istadju l-aktar riżultat li setgħu iġibu. Mbagħad kellna Leclerc li kellu xi problemi wkoll biss irnexxielu b'xi mod kif jgħidu Taljani a tenere testa u jibqa' fir-raba' pożizzjoni u mbagħad warahom
kellna l-akkoppja ta' Mercedes McLaren, Russell illi bit-tielet waqa' l-ħames, Lando Norris is-sitta, Hamilton is-seba' u Piastri 8. Personalment jien ninsab sodisfatt illum bil-wirja tat-tim tiegħi. Taqt illi nibdew bil-punti, punti u punti ħalli għalmenu we are off the block kif jgħidu l-Ingliżi. Piastri kellu slow pit stop għaliex kieku naħseb li kellna fejn nispiċċaw is-sitta u s-seba'. Having said that, jiena m'għandix tingor riżultat tajjeb għat-tim tal-McLaren ovvjament inħarsu l-qudiem għal ġranet aħjar dinja biss l-ewwel telliqa minn 24 qatt fadal ħafna xi jintqal. Nerġa' nfakkar l-objettivi li semmejt fil-programm botta u risposta ta' nar il-ħamis li għadda li wkoll tistgħu issibuh fuq YouTube. Tir tal-McLaren għall-inqas dak li qed nippretendi li narejn il-McLaren dis-sena hija almenu rebħa waħda u li nżommu postna mal-ewwel erba' li ma naħsibx għandha tkun problema. Ehm, Umbat, wara spiċċaw it-tnejn tal-Aston Martin, Alonso 9 u Stroll l-10. Stroll illi wkoll kellu dak l-inċident ma' Nico Hulkenberg fitluq u mbagħad irnexxielu jirkupra tajjeb biex mit-19 spiċċa fl-10. Special mention ukoll tmur għal Zhou Yu tal-Istake Sauber illi spiċċat fil-11 il-post u wara illi Zhou kien 17 minnhom Voldiri wirja tajba u koll għas-sewi ċinis tat-tim Zvizzeru. Tim li forsi id-daluda ftit illum kien il-ħass. Hulkenberg li beda mal-ewwel 10 iwa tgħidu li kellu l-inċident fil-bidu rnexxielu jispiċċa is-16 biss ngħidu li kien il-ħass kienu sfortunati u laqgħet insemmu l-ħass. Fidejja għandi wkoll dan il-ktieb Surviving to Drive ta' Gunter Steiner li issa wasalt biex naqra hopefully sal-ħar ta' dan ix-xahar ukoll nkun nista' nagħtikom book review tiegħu. Palma ukoll nagħmel meta nkun qed naqra xi ktieb fuq tema sportiva importanti wkoll il-qari huwa importanti mhux biss qari fuq temi ta' Formula wieħed imma wkoll qari b'mod ġenerali. Bil-bqija kien hemm naqra titrakki bejn it-tim tal-arbi wkoll il-Jorvin Karp sejħulhom kif tridu, Daniel Ricciardo u Yuki Tsunoda illi it-tim irrid il-Tsunoda jwarrab u għalkemm il-Ġappun warrab imma kien hemm naqa' ta' dgergir min-naħa ta' Żagħżugħ mill-bqija mhux li hemm xi ħafna kien ngħidu tellieqa linjari ħafna u wkoll nistgħu ngħidu hekk issa wara din it-tellieqa għandna xi forma ta' pecking order. Naraw naqra ukoll il-klassifika tas-sewwieqa mela wara il-Grand Prix tal-Bahrejn. Verstappen 26, Perez 18, Sainz 15, Leclerc 12, Russell 10, Norris 8, Hamilton 6, Piastri 4, Alonso u Stroll 2, Alonso 2, Stroll 1. Ovvjament il-punti li ġabu s-sewwieqa illum huma il-punti illi ukoll ġabu il-punti li ġabu s-sewwieqa illum huma wkoll il-punti illi ġabu it-timijiet matul il-klassifika ġenerali voldi hemmhekk għandna wkoll ħarsa ħafifa lejn il-klassifika kif hija bħalissa ukoll għandna il-klassifika tal-kostrutturi li ġejja dalwaqt u niftit ċans ukoll ħalli nerġa' inniżilha il għaliex indunajt illi ma niżlitx kif insejħulhom l-intoppi żgħar tal-live infakkukom li qegħdin live għal daqstant ukoll affarijiet li jiġru hawnni fil-fatt il-klassifika tal-kostrutturi fejn għandna Red Bull qegħdin b'44, Ferrari 27, Mercedes 16, McLaren 12, Aston Martin 3, voldri prattikament
dawn huma l-valuri illi għandna fuq it-trakka bħalissa ir-Red Bull illi tidher li ħaterġa' tkun id-Car beat il- il-Ferrari li ħajkunu l-eqreb rivali tagħhom u mbagħad Mercedes McLaren illi ħankunu qed niġġieldu għal dak it-tielet post. Personalment ma jdispiċċini xi niġi t-tielet. Biss nikkuntenta bir-raba' post issa. Ovvjament nittamaw illi l-weda illi eh, wedna il-mexxej Zac Brown meta ġie intervistat illum mill-vari David Croft u Anthony Davidson il-bieraħ fuq Sky illi ġej aġġornament taċ-Ċina mhux biss titwetta imma wkoll aġġornamenti illi se jiġu f'Shanghai irrendu biex nibdew nara l-McLaren iktar tiġġieled il-postijiet ta' fuq idealment podji, idealment il-pożizzjoni ċentrali tal-podium. Mela, jina lissa ma tantx għandi xi nżid l-aħwa, nfakkarkom illi il-ġimgħa d-dieħla ħajkuna it-telqa li jmiss li ħatkun fit-toroq ta' Ġedda, il-Grand Prix ta' l-Arabja Sawdija fejn ovvjament se jkollna l-ewwel street race tal-istaġun għal daqstant wieħed jista' jistenna wkoll diversi affarijiet forsi jkollna naqra iżjed emozzjonijiet milli kellna wkoll fil milli kellna wkoll illum. Nfakkarkom illi minħabba illi sfortunatament resqu il-ħin ta' tellieqa se jkun qed imisma' l-logħba Bologna Inter tas-Serje A, ringrazzja lil-Lega Komplu ta' dan il-favur li għamlet li l-analiżi tal-Grand Prix tal-Arabja Sawdija se toħroġ l-għada il-ħadd permezz ta' Andrew Zarf jista' jkun li nkun qed nidher ftit miegħu jiena wkoll. Mela, mill-bqija m'għandix xi ngħid iżjed għalissa, grazzi lill-sponsors ta' uffiċjali ta' dawn il-programmi tal-Formula 1 li se noħorġu għal din l-ewwel parti tal-istaġun, Binkies by Pizza Madness, għal dawn kollha li jħobbu l-pizzet u ma jixtiequx jonfqu ħafna nista' niggarantilkom jiena illi il-Binkies jagħmlu pizzet tajbin ħafna, volli nħeġġixkom biex ukoll tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkunu qed intejnu l-Kamra Sportiva tkompli tagħmel iżjed programmi. Programmi bħal dan illi minn hawn ftit ieħor ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant jekk tliftu l-programmi nissa għafsu dik is-subscribe ħalli ukoll inkunu nistgħu tkun tistgħu wkoll ma żommu up to date mal-programmi kollha illi nkunu qegħdin noħorġu matul minn ħin għal ieħor tista' tgħid ta' kuljum. Il-programm li jmiss ser joħroġ għada fit-8:30 dan huwa l-programm Mixzone fejn ser ikollna il-Julian Grixti għal Nottingham Forest Liverpool, Kyle Parnisa għal Monza Roma u Joseph Magri għal logħba Lazio Milan illi naf li ħolqot ħafna kontroversi u nistabat fuq hekk nitkellmu meta jkun imissni nagħmel il-video li jmiss tal-futbol. Mill-bqija għalissa nifqu hawnhekk, s-sera tajba l-kulħadd, ħudu ħsieb u niltaqgħu fil-videos li ġejjin.